Armati sa snierhom fl-għodwa tal-4 pulizija uffiċjali mill-faċilità korrettiva ta' Kordin skortaw liż-żewġ akkużati bil-qtil tat-tabib Chris Pandolfino u sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski fil-post fejn seħħ id-delitt fiq triq Loker f'Taslima. L-operazzjoni ta' sigurtà kienet komplementata minn drones li ttajru fiż-żona waqt li patrol boats tal-Armata qasset il-kosta lil hinn mix-xatt f'Taslima. L-imħallef il-ġurati l-prosekuzzjoni u d-difiża daħlu fid-dar fejn fawissu ta' 5 snin ilu nstabu maqtula żewġ tirġiel. Preżenza wkoll ta' qraba tal-vittmi. Il-kamera sta' TVM News qabdu lil wieħed mill-akkużati il-Maċedonjan Viktor Dragomanski. L-Albaniż Daniel Muka ma ntlemaħx. Lura fil-qorti wara l-aċċess uffiċjal korrettiv xedt li Muka rrifjuta li jinżel mill-van tal-ħabs għall-aċċess f'Taslima. L-uffiċjal tal-ħabs xedt ukoll li Muka lanqas il-qorti marid imur għax akkuża lill-uffiċjali tal-ħabs li kienu qed jiksru l-liġi tal-Unjoni Ewropea. Muka rrifjuta wkoll li joqgħod fl-isbarra fil-qorti u segwa s-seduta mill-kamra ta' wara l-awla. Fawla 22 komplew jinstemaw aktar xhieda fosthom tal-pulizija li fit-18 ta' Wissu 2020 waslu l-ewwel fuq ix-xena tad-delitt. Dak iż-żmien surġenti fl-assa ta' Taslima, Valery Mifsud u Luke Stivala xedu li l-bib tad-dar tal-vittmi kien magħluq iżda kellu xi grif. Stivala xed li fetħu b'daqqa ta' sieq. Mifsud xedet li malli daħlet rat lit-tabib Pandolfino fl-art bla ħajja wiċċu l-isfel, taħtu għadira dem. Il-ġar ta' Pandolfino Christopher Gauci xedt li mill-bejt ta' daru rat 3 irġiel ħirġin mid-dar ta' Pandolfino, rom jirkbu f'karozza bajda u jsuqu lejn triq tinje. Qal li kienu libsin skur, maskra u beritta tal-baseball. Xedu wkoll 3 qraba ta' Pandolfino, tzjuħ Alfred De Bono, uħtu żgħira Paula u ħuħ Joseph. Imbikkem fuq il-pedana tax-xhieda, Joseph iddeskriva lil ħuħ bħala bniedem intelligenti immens u stravaganti. Il-lejl tal-qtil jiftakar lill-oħtu Paula ċempillu u tgħidlu ejja hawn sparatura.